Kelliema tal-Partit Nazzjonalista, inkluż il-kap, jibqgħu konfużi meta mistoqsija dwar inkjesta maġisterjali li hemm fuq allegat tixħim mill-Partit Nazzjonalista ta' Adrian Delija biex David Casa ma jiġix elett MEP. Din hija akkuża serja li ntużat biex Delija tqaċċat minn postu u bl-investigazzjoni għaddejja komplit tħawwat lill-Partit Nazzjonalista. Bekk gawda l-aktar Bernard Grech f'perjodu meta Delija kien attakkat minn kull imkien f'manuvri koordinati minnu u minn nies ta' madwaru biex hu jkun jista' jieħu l-kariga. Mistoqsijek issa hux qed ifittex li jara li l-inkjesta tingħalaq ftit li xejn interessah u saħansittra ipprova jbenġilha. M'hemm mebda inkjesta illi qiegħda tistħarreġ lilu. Kien l-eks deputat nazzjonalista David Take li kien għamel l-allegazzjoni. Nsaqsik, jekk jogħġbok, kemm kien l-ammont illi offra Jurgen Fenech biex David Casa lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx jekk intix informat illi offra 50,000 euro Jurgen Fenech biex Casa ma jiġix elett? One News kien anki staqsel lil Take dwar dawn l-allegazzjonijiet u kien ċar u saħaq li dak li kellu xi jgħid qalu lill-Maġistrat u fl-istess ħin ikkonferma li hemm inkjesta maġisterjali. Dan għall-kuntrarju għall-impressjoni li provat tingħata illum. Il-materjal tissemmi inti hija soġġetta issa l-investigazzjoni mhux hekk u inkjesta maġisterjali dak kollu li kelli xi ngħid għattu lill-Maġistrat. Intant fil-jiem li għaddew Adrian Delija kompla jħawwat fuq inkjesta maġisterjali dwaru. L-ewwel qal li m'hemmx, imbagħad qal li hemm waħda marbuta ma' allegat tixħim biex il-Partit Nazzjonalista ifixkel lil Casa biex ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-ewwel skorrett għall-aħħar meta tajt li hemm inkjesta maġisterjali fil-konfront tiegħi. M'hemmx. Għandek informazzjoni ħażina? Maċ li ma kienx hemm jew għadx hemm inkjesta maġisterjali li qed tindaga dwar dak li kien ġie allegat fuq l-elezzjoni tal-MPs. Bekk fil-Partit Nazzjonalista teżisti skumdita kbira dwar dan u nista Delija ta' spiss ifakru kif dawk li llum iridu jirkbulu l-karru użaw kemm felħu biex mhux biss attakkaw lilu iżda anki lilhom.